Wara li l-filmat tal-inċident tal-allegata aggressjoni domestika f'ħanut fi triq Biżanza f'Taslima der fuq diversi siti tal-aħbarijiet, diversi għadiet mhux governattivi li jaħdmu fil-qasam tal-ugwaljanza ikkritikaw lill pulizija tal-li ma ħadiċ azzjoni. F'istqarrija l-qdiet esprimew diżappunt li l-pulizija ma ħadiċ azzjoni kontra raġel li mar iħebba sieħba tiegħu fil-post tax-xogħol tagħha. L-qdiet fakru li bid-tibdil fil-liġi kriminali li sar is-sena l-oħra, il-pulizija tista' taġixxi f'każi ta' vjolenza domestika mingħajr ħtieġa ta' rapport min-naħa tal-vittma. Iżda f'istqarrija separata l-pulizija ċaħdet li ma ttieħditx azzjoni f'dan il-każ. Il-pulizija qalet li it-tnejn stess dakinhar tal-inċident, pulizija tad-distrett assistiti mir-Rapid Intervention Unit marru fuq il-post fejn sit in-negozju ma xtaqx jieħu azzjoni għaliex il-ħsara kienet minima filwaqt li l-vittma ma rriditx tikkopera mal-pulizija u lanqas ma ridet tidentifika l-aggressur. Eventwalment il-pulizija rnexxiela tidentifika l-aggressur u ħarġet akkużi fil-konfront tiegħu.